Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Grazzi ton tal-li l-qajt l-istedina tagħna. Grazzi lilek ukoll. Tidinna daqsxejn dwar kif bdejt fid-dinja ta' tpinġija u tatusek. Mela, jiena kont żgħir. Jisni dejjem kelli dik il-ħajra l-impinġi bil-lapes u hekk tifhem. Anke l-iskola l-ommi kien jgħidula fil-mezz u hekk diżastru għat-tifel, imma ħin kollu jpinġi karozzi u hekk. U jisni bad nikber kont ħadd xi lessons u hekk tal-arti u hekk. U bad il-kanvas biżjut u hekk. U badra bħonna msiħbi għalli missek tagħmel xogħol ta' tatus inti, għatlu jiena dem u hekk idejjaqni dak iż-żmien. U biex ma ntawwelek x'ħadd kors fuq tattooing u hekk, u qablet toġobni l-ħaġa tifhem apparti minn hekk jiena batt impinġi żgħir ukoll, nintila bit-tatus żgħir jiġifieri għax minn dejjem kelli dik il-ħajra qed tifhem fl-impinġi. U minn dak l-ewwel jisni appajt għaddej, tifhem? X'ħażist l-ewwel ton? L-ewwel ma għamilt ismi hawnhekk fuq spalti, jiġifieri u llum motti jiġifieri. U mbagħad għamil dragun ġudari, ħalli għallhom qed nagħtihom kollu ta'. U jisni nbidel l-istil. Mhux hekk l-istil dejjem jinbidel, issa nagħmel black work ukoll f'idejja. Fuqek tweġġiżjed. Ifhem, meta npinġi dirett fuqi nikkonċentra iktar, ja? Meta jpinġi xi ħadd iktar jisni moħħi jaħrab, tifhem dan ħoss iktar u ġieħ. U issa aktar ma tnikber iktar l-loġiħ qed inħossu, qed naqta' naqalura. U meta npinġi fuq nies ngħid isja naf x'qed iħossu daw jien. L-iktar punti li jweġġa l-bniedem fejn taħseb li huma? Ifhem, Kostilli naħseb l-iktar post li għax tittieħu nnifs inti tifhem u bla ma trid aħna biex npinġu bniedem li tiżommna għan-nifs sakemm tkun qed tpinġi dak għax once li bdejt tifhem ma tistax tieqaf imbagħad ovvjament hu. Illum eweġġa wkoll il-moħħ hawnhekk fuq il-eyebrows. Ifhem ikunu naqra sensittivi iktar postijiet hu, tifhem? Hemm min jissapporti iktar. Hemm min jorqod li nibdaj damejjed, miet. Mbagħad hawn min oppożitu kif missu bil-labra jaqbad jikpi u jinaw, jiġifieri. Tatu strambi. X'għandha missu? Strambi. Ifhem ismiet ta' tfajliet u tal-ġuventur tagħhom jiġifieri dak stramba ħafna dik ma tixobni xejn. Iktar postijiet strambi l-iktar ta' għax bħal tagħtu strambi tanċisek. Asnaf kif daqs kemm għamilt ninsa kultant x'għamilt qed tifhem. Imma aktar postijiet strambi rajt jiena. Postijiet strambi. Bħal mal-parti tagħhom u hekk tifhem dawk l-iktar. Għax il-pija. Grazzi. Ejwa, fem. Post sensittiv u tweġġa ta' vera, ġifieri. Jien darba żardajt nipprova ma tikka biss għamilt. U bħala fejn taħseb tara sejra t-tattooing? Ifhem it-tattooing l-lum il-ġurnata gibret, speċjalment qabel iktar irġiel kunu jpenġu, tifhem. Illum inbidlet it-tfajliet qed ifittxu iktar tattoos, qed jagħmlu xogħol ikbar, mhux dak ix-xogħol żgħir qed tifhem. Imma t-tattoo qed tinderas llum il-ġurnata, speċjalment fuq postijiet tax-xogħol. Pereżempju qabel meta bdejt jiena biex ikollok tattoo jitfok il-barra għażħarsu lejk. Għadhom ta' kultant. Għadhom ta' ma nbidlet il-ħaġa ta' għax anka pulizija u hekk tifhem jistgħu pinġu llum qed tifhem. Imma qed tindera bil-mod. New generation qed tbiddel l-affarijiet illum tifhem. Illum ta' restorant anka bank tara kollhom it-tattoo tifhem.
Jiġifieri qed tinbidel, allura n-nies qed jiġu iktar ipinġu iktar konfidenti, tifhem? Qabel kienet iktar isa bħala kif naqbad ngħidlek. Qabel Dak ħamallu. mhux hekk kriminal, tifhem li ħalli nisek kultant ħanajlek l-aħjar. Mela x'inhu? Għax jiena ġilek ngħid is-sieda tara wieħed kollu tpinġija tgħid x'lukk għandu s-sieda jkollok imma mbagħad ma jkun xejn. Jaqla qalbek u jtieru anzi jara kif ħajjejnek, tifhem? Kif taqbad tgħid? L-image mhux dejjem da. Kont qarra. Imma għalhekk qed ngħidlek din l-image ta' tpinġija qed tinqata' ma nqatax ġal kollox jiġifieri. Għandna nintaqa' magħha jena. U anke jiena, tifhem? Għandek il-ħmieċ hemm. Mela jien ġielu klijenti jgħiduli basta ma tidirx ngħidulhom hemm xi reason jew hekk. Ġieli ħallija tkun ħabba l-familja tagħhom għax tkun għadhom lura mdaw l-affarijiet allura ma jkunux jiderawha, mbagħad jgħidu ħafna fuq ix-xogħol, tifhem? Ikollhom dispjaċir li ħajamlu hemmhekk għax kollhom xogħolhom tajjeb, tifhem ma jridux jitilfuh ovvjament. U jagħmluha fejn ma tidirx, tifhem? Imma jindraw dawn l-affarijiet ta' bil-mod. Xtaqt insaqsik ukoll jekk għax kellek esperjenza paranormali. Fem, paranormali ġieli kelli ma tantx skoprejthom ħafna dawn l-affarijiet imma ġieli kellna, tifhem? Darba għandna pereżempju konna ġew fletta u dex u għadem fil-gallerija insomma għadem bejbu sigarett u kellna ħabib tiegħi u rajna mara persuna mara għandha żmien jiġifieri fuq 80 sena żgur blibsa qed tħares lejna dirett jiġifieri. U sakemm qed nitkellmu panikjen qed speċi x'qed tagħmel hemm din mara, tifhem? U f'daqqa waħda sparixxiet jiġifieri ġolqa rajnijak u telqet jew hekk. Sparixxiet hekk zero. Sparixxiet kemm dawl abjad magħha jiġifieri ċar qed tixel sanda bozza u daqshekk. Interessanti stja. Ejja, kifhem xi ħaġa kienet żgur jiġifieri, tifhem? Fenomenu stramba. Stramba ħafna, stramba. U mbagħad jisni iktar ħsejjes u hekk nisma' tifhem? X'tip ta' ħsejjes? Ħsej tħabbit mal-ħajt. Tifhem? Ġieli nara pereżempju qisu xi ħadd inħoss xi ħadd dejjem warajja, tifhem? Tħoss dik imma qatt ma rajt dirett apparti di xieħa dejjem inħoss xi ħaġa, tifhem? Jew xi dawl. Kollhom kien? Jew. Le, postijiet partikolari ta' jiġifieri. Mhux kollhom kien. Astja. Mhux kollhom kien. U dawl x'tip ta' dawl? Dawl li jisu sħaba qed iddur miegħek. Mhux dak id-dawl qawwi, tifhem? Kulur ta' sħaba naqaċar qed jgħaddi minn miegħek jiġifieri speċjalment minn warajja. Anka ġieli ir-riħ inħoss jisu riħ ħafif hekk. U bħala postijiet jiġifieri jekk tmur ġo post tesperjenza l-istess esperjenza biex li esperjenza ċimkien ieħor jew tkun totalment differenti. Nifhem differenti tkun differenti. Imma ġieli pereżempju jħobb nidħol pereżempju ndur Manuel Island u hekk qabel kont hemmhekk istja dejjem jisni magħruf hemm smajt xi ħaġa hekk. Hemm xi ħaġa jisa mhux normali, tifhem? Imma mbagħad qatt ma rajt affarijiet hemmhekk, dejjem jisu dak id-dawl u pereżempju oħra dabonna konna Waterline u id-dar tas-sora għandu kon jgħidula. Waterline Malija, jew Bartaxlok, ma nafx insejt, imma ma id-dar tas-sora jgħidula. U l-istess kien is-sajf bħal daw iż-żminijiet u fit-triq jiġifieri kien hemm qisek qiegħed kważi fix-xitwa. Il-kesħa li kien hemm tal-bliħ jiġifieri. Imma l-istess ma kienx normali ġifieri. Le, ovvjament għax fis-sajf qed tifhem mhux qed tippretendi l-tħoss dik il-kesħa, tifhem? La riħ xejn. Assi interessanti. Anke darbonnhom l-istess għax imbagħad nibda niftakar. Konna qogħdu ġo fletbo ġibba l-awra u dak iż-żmien il-kera kien ġewolja, tifhem? U dal-flet kien irħis u qed ngħidlek kelli palazz. Kelli kważi bitħa kważi fajfesajt kbira, jien blajtu dal-post. U darbonnhom ħatta ġurnata sik u l-istess kien is-sajf u konti għat waħdin fuq is-sodda u l-bibin letteralment jisu għaddit bufu għarriħ u jinstabtu. Buf! U dak l-ħen ksaħti jena u mux ovvja. Tiksaħ, jiġifieri. U mbagħad kelli kelb pitbull issa da pitbull vera taf kelb taf mhux bħal kelb żgħir, tifhem?
kon nitfa' fil-bitħa, issa kellu bitħa fejn ngħidlek fejn jiġri, u kien jiddejjaq joqgħod hemmhekk jisu jikbi jibża biex jitlaq. Tifhem? Fuq ġewwa. U kien barra fil-bitħa. U ma tagħmitlu gejt tal-injam bil-pellets. U kien kollu irid jidħol ġewwa, fil-fatt kien garreba il-gejt tal-pellets biex jidħol. Fil-fatt imbagħad sebtu ġewwa. Kien jisu fir minn hemm ġewwa, tifhem? Mek nemmen, mbagħad skoprejt li kien hemm mewta ġo dal-flet. Il-clip alarms. Żgur, jarajt li jaraw, eżatt. Mbagħad qed ngħidlek skoprejt li kien hemm xi ħadd kien miet hemmhekk, tifhem, u mbagħad għamilt 1+1 għad jista' jkun kien għadu edur hemm ġewwa, tifhem l-ispettu tiegħu. Jew tisma' u jkunu Le, ġieli smajt ħafna sejjer ta' nies, jiġifieri u nemmen dal-affarijiet jiena, tifhem. Tisma' ħafna stejjer minnu kulħadd jibża jitkellem. Vera. Hawn min joqgħod lura, tifhem, mbagħad hawn min ikabbarhom. Hawn min ikabbarhom, imma tinduna minn nkun pereżempju jekk tgħidlu xi ħadd tgħidlu ġiel xi ħaġa jgħidlek naħseb m'iniex ċert. U mbagħad jgħaddi ftit ħin u jgħidlek iwa rajt. Tgħid mela dan astja. Mhux hekk. Jien nemmen li hawn iduru magħna u ma nindunawx bihom. Ġo l-istess post. Jien hekk ngħid. Li jkunu isek nara lilek quddiemek, tifhem, li jkun ma jkunx realtà naħseb jiena. Nemmen jiena, tifhem, ikun jew xi spiritu, tifhem, ikun b'saħħtu. U taraħ fil-realtà assendu li għaddejk, tifhem? Interessanti. Jiseket bħalma jgħidu qed jokkupa l-ispazju fl-istess ħin tagħna. Mhux hekk, jien hekk ngħid. Ħadd ħażiż li biċċa ton? Mela, nagħmellek biċċa żgur. Ejja nagħmellek biċċa bil kollha. Ma lesta nikkonkludu meta tkun qed tinġili. Eżatt. Thank you. Thank you very much. X'nagħmlu ġon doħsenna. Nirringrazzjak tal-li ġejta għal il-podcast. Tal-ostiment. Kif bdejtek fit-tatusek? Minn dejjem kellha ħajraw li nibda nagħmel it-tatus fuqi fis-sens jagħmluli insomma. Nibda nimtilha ma dejjem ma rridx tiftof kif taġġel tkun dik żgħir u hekk u mhux minn daw loqtet minn 18 sena u start jgħid it-tatus ma kontx hekk. Kelli naħseb 22 hekk soltu naħseb xi ħoġek. U bdej biċċa u fajtiela. Biċċa żgħira naħseb jew biċċa. Insomma ta' għamilta hekk l-ewwel biċċek. U mbagħad ġejt inżilt it-tieni biċċa u mort għal-onqi mill-ewwel, mort biex tej mill-ewwel. Żgħar. Immaġina xieħa għalat sturbju. Xerratni ma. Ekku. Dejjem ritt. Illi nagħmel xi ħaġa differenti. Iddejjaqni wkoll in-normalità dejjem kollox l-istess. Barra li nħobba u għalija jisa reliġjoni tagħtu. Kultura u. Avolja ħafna nies ma toġobhomx u kulħadd jagħmel li jrid. ċertu tatus ikollhom minn jagħmelhom bla meaning. Ma mbagħad jiena tatus għandi li mmur u nħalli fidej l-artist hekk għamil li biċċa tipo wan jħorġ il-karattru tiegħu ħajħroġ il-potenzjal kollu. Għax tipo għafdajtu tajtu ġismek taf kif mhux ġesta milli tiegħu teqirdu ġib taf kif. Inna nafx ġifiri xkon namel tatus n-nis. Jibdlu lek id-designs u ħadd ma jafx irid minn. Kulħadd irid laqwa ma ħadd ma jafx irid, ma jistgħux ikun. Insomma ma komplejtx kontax. Xorta żilt inkompli fil-bini xina fil-bini jiena ġu. Le, jien per eżempju kollha hekk idejat li jkolli fim speċi li jogħġbu lili. Le, ikelli idejat. Sawa, nkun irrid per eżempju don. Imma mmur ngħidlu bej wieħed u ieħor, imma xorta li jrid nħalli jagħmel mhux noqgħod ħafna taf kif. Ħallih jaħdem. Ħallih jaħdem, men għax jiena x-xogħol tiegħi fil-bini. Jien xogħol b'nej, jiena rrid minn ħallini jaħdem lili, mhux toqgħod tgħidli hekk u hekk, fimt?
jien naf x'in nagħmel, mhux bniedem ma jifhimx, għax insibuhom ukoll daw. Fimtikum bniedem ma jifhimx u xurta qed jiġi jgħalmek. Misconception kbira fuq it-pinġija. Ejja minn gravi. Ġo l-airports l-armen, u mhux Malta biss, barra nsibuha wkoll. Issa l-aħħar li sibta ġol bl-airport ta' Frankfurt. Bit-tifel fuq u hekk fuq diri mhux kont waħdi kont jien u tfajla u t-tifel. Naf l-ewwel ma rawx ħabba l-passaport għax wieħed fil-passaport kellina naħseb kellina iktar daqna naħseb. U kelli x-xar imma foldiri kont għadni ma bdejċ impinġi rasi. U fetħunna zarmawna men. Zarmawna sal-ilma ta' t-tifel qasri dojtulu hekk. Polizija warajja, għax iġdin. Kommedja. Kommedja men. U Malta s-sibom foldiri u koll. Ġil s-sib xaħat jiprofa s-saħħa tal-uniformi, ma mux kullħat, un bat s-sib minnom ġili waqqafni polizija, darba tela ta' Savoy ħabbat li mal-ħġieġa kien bil-motor men, ta' trafik. U għalli, tipo, nammira nara xuħot bħolok, għalli għax jien vera nishtiq nimtela, għalli ma tipo għazilti xoħal, għalli kif irnexxielek tipo z-zom Malta jek, etlux, rosi jibsa u, etlu ħajja għandi wahda ġib mislufa u jinnof, u ħadd iktar. Body modifications, l-specifikazzjonijiet li tkun trid. Mixek, dik l-ID kart l-għandek u mux bitċan barazz l-għandek fil-kartiera, jien mux jina, simbilli don. Doku jien. Fil-bidu, waqt impinġek kienet moda ta' kizminaw il-graphics u għek. Dak fin-90s imma l-iktaru. Le, 2000 kienu għadhom hekk. Kienu għadhom naħseb fit-2000. 2000 kienu għadhom naqrek. Ma għandix minnem dawk, ma għamilx minnem dawk. Fit-2000 kienet għadha naqra kejwa, kont penġejt waħda. Imma insomma. Issa mod ieħor, issa per eżempju t-tifla kon ħampinġi wiċċ it-tifla, mbagħad let mhux ħampinġi wiċċ it-tifla għax ma żmien jikrieħ. U mbagħad tara xi nimpinġi u għalt li ġekk u pinġejt il-ġekk. U mbagħad tara xi li da u x'ismu l-Boogeyman u Kastell. Sarostjament. U bħal speċi ħarġa bl-idea. Mela. Jiena għat-tifel suppost kelli nagħmel dal-boxer kollu tatus, imma boxer baby li hija tatu oriġinaljament ta' Sailor Jerry. U tfajla qed għamlet għodni qas għamil tajjin. Mis-sinisti għandu 5 snin, ma għajlet nagħmlu għakul. ħanamela. Għax dejjem tajli, dejjem tpinġi tagħmel, mbagħad għadek qas għamilt it-tifel. Ma nagħmlu għamela le. U inti dilettant tal-mużika wkoll? Mużika u mela men. F'kemm il-bendi? Bands, tliet hawn. U l-oħra għandna il-grupp tal-RAS, hemm band oħra bejnietna jisna, jiena u l-Baħri u Steve, li meta xi ħadd mill-membri l-oħra ma jkunux jistgħu noħorġu bħala Diala Zobbombs flok Rage Against Society u l-iktar li nagħmlu covers, tifhimni, covers punk li n-nies li jkunu jafuhom mhux xi cover li ħadd ma jafa. U forsi nitfgħu xi żobtrit tal-RAS daw il-diski u l-kappellan u hekk. Issa nitfgħu di. Nagħlqu biha. Mela men, tal-ostja men. Il-grupp ilu jeżisti min-90s u bidlu fimni ħafna nies jiena sissa naħseb jien l-aħħar wieħed li dħalt. Inni hemm minn xi 3 snin naħseb issa. Xi 3 snin inni jekk iva. Għax minn meta kien miet Eric il-Punk ġie jkellimni il-Baħri biex nagħmlu konċert ħabba tal-mewt ta' Eric u daqqejna d-diski kollha li kien iħobbu bej wieħed u ieħor. U spiċċajt dħalt mal-RAS u komplejna. U sar amplifier. Amplifier għaddejna għagħaz dawnu. X'għandkom events? Events, aħna norganizzaw event ukoll il-Reefer Fest, isir Settembru, f'did darba ħajkun fi 2 ta' Settembru. Ħanġibu band minn barra, ħajkun it-tielet edizzjoni.
Is-sena l-oħra ġibna band ukoll minn barra, Taljani, kombinazzjoni wkoll kienu. U ħaj konna l-bands lokali wkoll. Xtaqt insaqsik jekk għax kellek xi esperjenza tal-paranormal. Mhux essaċ esperjenza ta' li naħseb jiena li darba ġrat ġolar il-kbir, ma kontx ħara, kont normali ħafna. U mortu ġejt għal-darbtej għas niftakar għal xiex. Imma ma kienem assolutament ħadd f'dal il-post. U jinu ġej ninduna bġiex min nies li kienu ġejn warajja. Ma ħatta for granted, imma waqt li ġej lura hekk ngħaddi minn ma siġre. U ma stess jgħaddu. U għal xi raġuni taf kif ħores lura ma naraħatu biex inkunċert rġajt mort hekk u dort maħħad l-istess iġra tipo hemm għada llum għax milux mort u hemm għada. U ma kien hemm ħadd. Jiena naħseb li kien hemm xi ħaġa. Jiena, imma x'inhu vera ħadd ma jaf naħseb fil-verità ma nafx. U ġo xi post qadim jiena inħoss ġeli xi enerġija, nkun qed naħdem ġo xi post qadim minn ġo kamra l-oħra inħoss issja xi ħaġa minn ġieli jistja tipo qatt ma ħattani fastidju ta' kif naraw fil-films. Imma li ikun hemm jien naf jew kesħa jew ma nafx minn istja hekk tħoss dexa hekk. Isek bħal speċi kif naqbad ngħidlek, tħoss bħal preżenza jew hekk jew. Ma tarruwiex li tkun jien naf ma inħessa qrib tiegħi hekk. Anka ġieli mort għand xi ħadd pereżempju, ġo xi post antik. Xi ħbieb tagħna. Ma nħossniex komdu ġo xi kamra pereżempju. Taf kif jisu tidej hekk xi ħadd ma ġembek l-istess ħoġa ma mhux qed jidher. Tkun stressjat hekk, tħossok Ejju, nkun nitlaqlem jien. Ma nkunx komdu nitlaqlem. Ġifieri fatota mhux se jkun minnu. Ġieli tal-post tal-long place. U l-notak men li tisma' kollox inti. Nħobb nisma' kważi kollox iva. Il-vinyls nħobb naqademu. Il-vinyls huma xi ħaġa narwa importanti ħafna stja speċjalment anke tkun mużiċist. Għax minn ġo vinyl, speċjalment vintage, qed tisma' xi ħaġa ġibta batta bidejk, jarġa' jġib dik il-persuna kemm mejt isa il-qrib tiegħek billi sammet leħena minn ġol vinyl, tifhem jien hekk nirraġun huwa, speċjalment ikollok xi ħaġa vintage u tkun vera ta' kalibru ha. Ninnotak jekk tisma' pereżempju tas-60s, 70s. Ejwa ta' 70s rock iktar. Bħal Cream u hekk fis-sajt fuqhom ilni u Blind Faith, dik it-tip ta' mużika u psychedelic rock l-iktar li għandha x'taqsam ma' 70s iktar. Tal-hippies u hekk. 60s ukoll, imma mhux is-60s il-60s start fej qabad diħel dak is-70s. Il-Rolling Stones u hekk, naħseb. Imma xorta il-mużika eżatt tas-70s tagħhom li hija iktar rock u anke li għandhom il-blues għax imbagħad inħobb ħafna blues bħal Robert Johnson u hekk nisma' ħafna dak it-tip ta' blues ta' textix ngħidlu jien. Dak l-aħħar li bdejt nisma' Otis x'ismu bħalissa. Otis. Dak li għandhom Madonna, x'il-lostja jismu. Otis żgur jismu, nsejx kull jum, dak li kanta Madonna. Għandu ħafna diski. Kif bleggja moħħi. Killa jkellem ħafna diski do. U diski famużi li għamlu fil-film, sem. Madonna. Ma naftab bħalissa. On top of the deck. Ma nafx ta' minn. Insomma, taħħadi minnax. Nafx jismu, men. Tisimmu jena l-ismijiet vera dizastru, men. Jena u kol tiġri li dik ustja l-ismijiet. Anke għalla. Konna fil-gruppi. Xiex? Konna fil-gruppi u l-artisti, ma l-ismijiet taħħem.
Ma l-mużika dak li għandek, il-mużika. Otis Reading. Taf asnaf minnu ma jien. Jom minnu, as għandi dejja jien. Tajib, da. Da l-ostja nisma. Alright. Naraħħar. Ostja. AC/DC, xem mizjiet. Nas kem nisma mbarat. Stoner liktar li nisma mbat. U Doom. Doom. U Punk. Ek. U kifatlek u. Tuħu l-idejat. U mużika ta' 70s. Ittina ħafna idejat tal-mużika li ndoqqu bħala Stoner. Fil-verità minnem beda l-Stoner u Black Sabbath. Black Sabbath ma' Minnem beda kollox. Kull band kważi li tisma' ir-riffijiet Stoner, kulħadd jikkopja u jbiddel li jagħmel li jritu. Amma fil-font dejjem tisma' xi ħaġa tkun simili. Għax aħna nkunu l-garaġġ qed indoqqu. Ara di, xtoqgħod sejrek qatt ma tagħmel xejn. Għax killa jkunu jisem Viċin. Fimt? Mbagħad skont xi tħawat magħha. Mbagħad dejjem skont naraw, mbagħad ma daqqa nisnu ġu. U l-Maltinek fix-xena lokali. Maltin l-iktar li fimni joġbuni huma bħal bands li doqqu bħalna u fimt u għaw bands bħal Bila per eżempju ta' Doluri. Anke għax inħobb il-lirika Maltija ma taf kif naqra nitfaw hekk aħna. Il-Forsaken joġbuni. Il-Forsaken tal-ostja u Forsaken era Kamilem u bħal BNI u Black White Satellite doqqu Stoner tajbinek forse qatt ma smajthom. Dak iż-żmien bat nismek l-ewwel ma bdejt nisma' l-Maltinek dawk Scream Daisy dak iż-żmien. Ma dak xi ħaġa dawk. Ejwa, bdejt nipprogressa mela. Kien hemm ħabib tiegħi introduċini għal Forsaken u bdejt Forsaken. U l-Victims, forsi qatt smajt bihom il-Victims. Għandna d-drummer tagħna Dino u li kitarrist idoqqu mal-Victims. Naħseb Victims of Creation u Rex idoq magħhom tal-ostja. Kien hawn erba' bands tad-Doluri. Da għadhom għaddejn, ma dejjem ikun hawn iktaru. Il-characters tajbin Maltin. Żgulli tajbin. Jaw talent hawn Malta da. U għaw bands iktar tipo asnafu bijhom li beqgħu ġol garax. Għax hawn dawk il-bands li beqgħu ma ħarġux live beqgħu ġol garax li għalija ma xi ħaġa daqshekk sewa sti għandek it-talent, għandek il-mużika minnu, ħoroġ għasam magħha. Mhux kulħadd forsi preparat li jagħmilx. Jew preparat li jdoq qoddim udjenza jien naf. Jiena ġieli għad nisallum x'in inkun ħandoqqu. Ejja nkun naqrek. Taf kif imma mbagħad sekk ma jisek tagħmel is-sound check. U jgħaddi kollox, taf kif. L-iktar li kan li daqqajtu qudiem l-iktar nies. Naħseb dejjem ta' Rock This Out. Rock This Out naħseb l-iktar. Sena l-oħra daqqajt ma' 3 bands, hemmhekk mal-RAS, mal-Amplifier u mal-Lady Lizard killa l-ħadd. Patwata ma ġejt, imma tgħid ma sħadna minn. Dejna minn flodu hekk hawnhekk minn daw is-sufor. Hekk mennu, għaddietu. X'isabtrejt, tista' tgħid li x'isabtrejt biex nista' ngħaddej. Fil-ħodu, cover tal-Madonna, l-ġina ras li kelli ma stajt istabortieħ, unħalli l-assawitċi fil-bit ma kienx hemm ilma, għad istajtej bil-maraħ għalli nara s-sura kol.
trade, x'issa trade, tista' tgħidli x'issa trade, x'issa trade, x'issa trade, biex tista' ħadej. X'issa trade, x'issa trade, tista' tgħidli x'issa trade, x'issa trade, x'issa trade, biex tista' ħadej.